Post Faudesh fej kien joqgħod renomat rumanzier Ingliż Nikolas Monsarat se jibqa' skedat bħala bini ta' grat tnejn wara li Tribunal ta' Reviżjoni għall-Ambjentu li Pjanar ċaħat appelli li minn terzi biex jitneħħa l-istat ta' protezzjoni tiegħu. Min flok, il-tribunali konferma deċizjoni oriġinali tal-autorita rigward l-skedar. Il-proprjetà li edha f'San Lawrence għawdeċ ti konsisti minn zewċ residenzi vernaculari simili, waħda mibnija barapet fuq u d-dim. kem il-binja ta' zewċ solari sarula x -i ta' riabilitazzjoni, il-materjal tal-binja ta', ta zewċ strutturi baqa' intatt. Il-proprjetà għanda ġinina estensif u matur fuq wara u ġibjuni tal-ilma taħt l-art. Għandha karatteristiċi arkitettoniċi vernaculari maltin, bit-ħanterna, terazzin tarraċ tal-ġebel u sistema tradizjonali maltija ta' soqfa mamula minn xorok tal-ġebel, travi tal-injam u arkati. Min barra l-merti arkitettoniċi tal-propieta, fl-ħar ta' snin 60 kienet ukoll ir-residenza tal romanzir famus Nikolas Monsarrat, illi huwa magħruf fl-aktar għall kodba tiegħu The Cruel Sea u The Story of Esther Costello. Fl-1973, f'din il-propieta, Monsarrat kiteb The Capillan of Malta, ktieb li huwa magħruf ħafna għalih. Bħala defisa għall-iskedar, l-Autorità tal-Ippjanar reprezentati id-dokumentazzjoni kolla rilevanti użammet kontinuament il-pożizzjoni taħħa biex din il-proprjetà iżżomm l-iskedar fi grat 2. Kien propju għal merti arkitettoniċi u s-sinifikat storiku tal-proprjetà il l-Autorità tal pjanar kollaborazzjoni mill-qrib ma' Sofrintendenza tal-Wirt Kulturali, skedat din il-proprjetà fl-2020.